Insellmilkom u nilqakom mill-ġdid għal programm Etimoloġija, il-programm li matulu qegħdin nirrakkontaw il-ġrajja wara l-kelma. It-tir ta' dan il-programm kif ħafna minnkom issa drajtu mhuwiex biss li jieqaf mat-tifsir tal-kliem iżda jidħol aktar fil-font u jistħarreġ l-iżvilupp tiegħu sakemm jasal għall-oriġini. Hekk inkunu nistgħu nifhmu aktar u napprezzaw kemm ħajja u sabiħa l-lingwa tagħna, wara kollox minn fejn ġejja. Ħarisna lejn idjomi, espressjonijiet, kliem, ismijiet ta' tjur u saħansitra ismijiet ta' postijiet ta' interess madwar Malta u Għawdex u rrakkuntajna l-ġrajja tagħhom sakemm wasalna għall-oriġini. L-ewwel parti tal-programm tal-lum se niddedikawha għal karnival u fit-tieni parti tal-programm se nżuru il-Wid tal-Isperanza, wieħed mill-isbaħ widin li wieħed isir f'pajjiżna u bħalma għamilna fil-programmi li għaddew se nesploraw il-ġrajja wara dan l-isem. Minnu fih tlaqna biex nesploraw l-ewwel idjoma li għandna għalikom illum. Illum huwa it-tnejn tal-Karnival. Kieku mhux qegħdin f'nofs pandemija, kieku ma hemmx restrizzjonijiet, kieku llum il-Belt Valletta tinsab mifquha bin-nies, b'mod partikolari tfal biex jassistu għas-sfin bil-kostumi u għall-isfilata tal-karrijiet immexxija fuq quddiem mir-re tal-Karnival. Biex naraw dan din is-sena se jkollna nistennew sa Mejju, imma għalmenu se ngawdu xi ħaġa. Dan huwa iż-żmien mistenni minn kulħadd inkantaw fl-innu tal-Karnival sakemm ma jkunx hemm xi ħadd li dejjem qisu wiċċ laskri u anke dan iż-żmien idejqu. Illum fil-fatt se nkunu qed nitkellmu fuq din l-espressjoni li hija mifruxa u popolari. Ġeneralment l-idjoma hija wiċċ laskri u ngħiduha biex nirreferu għal xi ħadd li jkun dejjem bil-geddum, ikun dejjem bwiċċu mqarras, ikun żgħar, biżbediku, dejjem bin-nervi jew xi ħadd li ma jafx jitħaq. Immaġina xi ħadd li tipprova ddaħħu u jgħidlek itlaq lem m'għandix abtit ċajt, inti twieġbu proprja wiċċ laskri ħi. Jew inkella tkun qed tirreferi għal xi ħadd li jitrasmetti biss negattività ħallina lina biex nittibrawh bħala wiċċ laskri. Il-kelma laskri hija eponimika, jiġifieri hija l-forma Maltija tal-isem tal-Gran Mastru Laskaris. Giuseppe Aquilina jiddeskrivih bħala a killjoy. Tul il-programmi li għaddew intqajna ma' kliem eponimiku ieħor fosthom grok u cardigan, imma fil-każ tal-laskri hija aktar interessanti għax din mhux impurtajnija mingħand il-barranin, imma kienu l-Maltin missirijietna li ħolquha u li għalhekk ma ssibha mkien ieħor. Għal darb'oħra anke din il-kelma tiftaħ tiqgħod kejkna fuq mument partikolari fl-istorja rikka ta' dan il-pajjiż. Il-tradizzjoni Maltija tgħid li din l-idjoma taf it-tnissil tagħha għal fatt li l-Gran Mastru Laskaris kien neħħa l-balliet, it-teatri u l-maskri tal-Karnival. Ma tantx jidher li kien xi dilettant kbir. Fil-fatt jingħati li dan seħħ fl-1639. Huwa kien ipprojbixxa lin-nisa billi jilbsu il-maskri jew jattendu l-ballijiet waqt żmien il-Karnival li għalihom ma kinux jattendu n-nies komuni. Imma x'aktarx illi Laskaris spiċċa bejn il-basla u qoxri ta' għalxejn għax it-tradizzjoni tgħid li wara din id-deċiżjoni kien hemm patri Ġiżwita li kien il-konfessur tal-Gran Mastru. Laskaris donnu li weħel għalxejn. Is-sinjuri ma kienu ħadwa xejn tajjeb, jingħati li kienu ħaduha kontra l-Ġiżwiti ipprotestaw u xi drabi anke kienu vjolenti. Jidher li l-Gran Mastru kellu jċedja l-pressjoni u jieħu passi. Imma dwar il-ġrajja wara din il-kelma se nħallu lil Professur Charles Briffa biex jgħidilna aktar. Huwa wkoll isem eponimiku għaliex ġej mill-Gran Mastru Laskaris u hawnhekk ukoll għandna l-ġrajja interessanti tal-Laskri. L-ewwel nett il-Maltin faċli għalihom Laskaris, Laskri. Issa però li hu interessanti għaliex hawnhekk issa Laskri ma ħadniex minn xi lingwa oħra, għamilni aħna. Qed niftehmu aħna li ta' qabilna naturalment. U kif ġiet din? Għaliex dan il-Gran Mastru kien daqsxejn xewka ħanajdulu hekk.
Għalkemm il-professur Ġuse Aquilina kien taħ daqsxejn isem differenti ħalli għalik. Għaliex fil-jiem tal-karnival marriċ illi n-nisa jilbsu il-maskli fil-ballijiet. Issa jekk fil-karnival ma tilbis maskla, rajt fil-pandemija lbis ħafna maskli ħana ma deka bil-fors. Imma fil-karnival, ifhem għawa qegħdin nitkellmu ħana fi żmien il-kavallieri ta' ġifieri, il-maskla kienet turi status. Allura tiċċaħadhom minn xi ħaġa importanti. Għalihom anka l-ilbies tal-karnival dik il-ħabta ma kienux jilbsuha n-nies il-komuni, niftehmu dawn l-affarijiet imma s-sinjuri kienu. U allura qisu l-askaris beda jidher ikraħ fil-mentalità Maltija, għax naturalment is-sinjuri mbagħad igergru jkun hemm il-qaddejja tagħhom mbagħad ikomplu jesaġeraw ma tafx kif tiġri l-affari. U wiċċ laskli bil-nervi, eccetera. Però hemm parti mill-ġraja il-ġraja ma tiqafx hemmhekk ma l-askaris. Għaliex x'aktarx illi kien il-konfessur tiegħu illi ġalu jasal għal dik id-deċiżjoni biex ma jħallihomx jilbsu l-maskli. U l-konfessur tiegħu inserta Ġeżwita, allura mbagħad il-pubbliku ħada kontra l-Ġeżwiti u kellu anke għal ftit żmien ikeċċi il-Ġeżwiti imma mbagħad reġgħu ġew. Tul il-programmi li għaddew anke bħallum ġimgħa ma ħarisniex biss lejn idjomi, espressjonijiet jew kliem ieħor li nużaw fit-taħdid tagħna imma anke lejn ismijiet ta' postijiet ta' interess li wieħed isib madwar Malta u Għawdex. Morna d-Dju Balli, Mġarixxin, il-Miġra l-Ferħa u din il-ġimgħa se nkunu qed inżuru wieħed mill-isbaħ widin li nsibu f'Malta u li huwa parti minn katina ta' widin oħra li tlaħħaq xejn inqas minn 14 kilometru. Illum se nkunu qed immorru l-Wied tal-Isperanza fil-Mosta li jagħmel parti minn Wied il-Għasel. Meta ħarisna lejn il-postijiet l-oħra li dwarhom tkellimna, rajna kif anke dawn jiftħu tieqgħod xkejkna mhux biss fuq l-iżvilupp tal-lingwa imma anke fuq l-istorja tal-Maltin. Fost dawn hemm il-leġendi li wkoll huma parti mill-istorja tagħna u jirriflettu xi ftit jew wisq il-ħajja, it-tradizzjonijiet, it-twemmin u l-istorja ta' missirijietna. Fil-fatt dan il-wied ħajsmu minn leġenda antika li għaliha inbniet ukoll knisja li wieħed għandu jista' jsib f'din iż-żona. Il-knisja qiegħda mibnija aktar fil-baxx mill-livell ta' triq u trid tinżel għat-suntir ta' qudiema b'taraġġ żgħir. Fuq il-lemin mbagħad hemm taraġġ ieħor li jekk tinżel minnu jieħdok għal arċkejken li wieħed isib taħt is-suntir innifsu u li ta' isem lil dan il-wied. F'dan l-ar tista' issib statwa żgħira tal-Madonna bil-Bambin u qudiema għall-kubtejha hemm tfajla li hija l-qofol wara din il-leġġenda. Iżda dwar dan u l-leġġenda li tat l-isem lil dan il-wied se nkunu qed nitkellmu mal-istoriku Mario Coleiro. Wied l-Isperanza tal-Mosta huwa dak il-wied li minn wied il-Qlejja jieqpa' sejjer biex jaqgħad ma' wied il-Għasel. Jiġifieri għandek wied il-Qlejja dak li ngħidulhom iċ-Chedwick Lakes u mbagħad tgħaddi għal parti tal-wied li tissejjaħ wied Speranza u tieqpa' sejra l wied il-Għasel il-Mosta. Dan huwa wieħed mill-itwal wiedin li nsibu f'pajjiżna, però dik il-biċċa tiegħu ħadet l-isem mill-famuża leġġenda tal-Madonna tal-Isperanza fejn kellek din ix-xebba li kienet qiegħda tira n-naċ tagħha f'dak l-inħawi u niżlu l-furbani tal-baħar u kienu marru jiġru warajha. Din daħlet ġolar tisken u bdiet titlob lill-Madonna biex ma tinqabadx u jġorruha fl-iskjavitu u jingħad li l-Brimba ħadmet il-laqbuta fid-daħla tal-ar. U meta il-furbani għaddew qalu di ma setax daħlet hawn ġew għax kieku kienet qatta il-laqbuta tal-Brimba.
U hekk din it-tfajla kienet ħelset minn dan is-saram li kien ġej fuq mbagħad bniet il-Knisja tal-Madonna tal-Isperanza biex tirringrazzja lil Madonna tal-Grazzja Maqluqa. U minn dak iż-żmien hemm dik il-parti tal-wied tlaqmet bħala wied Speranza. Allum se nwaffqu il-mixja tagħna fil-wied tal-Isperanza. Fiż-żewġ eżempji li dwarhom tkellimna llum ftaħna tieqa mhux biss fuq l-istorja tal-lingwa u l-iżvilupp tagħha, imma parallel magħha mal-istorja tal-pajjiż. Anke jekk tkellimna wkoll fuq leġġenda, seħħet jew ma seħħitx ma nafux, imma din tirrifletti il-ħajja, it-twemmin u l-mentalità ta' missirijietna u li ħafna drabi ġew ippreservati fil-lingwa din id-darba fl-isem ta' din iż-żona fil-Mosta. Nittama li anke din id-darba sibtu l-informazzjoni li aħna qed inwasslulkom utli u interessanti u nittama wkoll li qed taqsmuha ma' sħabkom u l-qraba tagħkom mod partikolari ma' tfal biex dawn minn età żgħira jikbru japprezzaw din il-lingwa li tagħtina identità. Jien nerġa' nkun magħkom bħalhom ġimgħa meta nkunu bdejna xahar ġdid. Sa dakinhar komplu għożżu il-lingwa tagħna. Saħħit. Tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda l-Ave Marija tlet kittarri jintuna mal-ħemda il-ġmil tan-noti titqanqan is-simpatija